Fl-ewwel 11 xahar tas-sena l-oħra ġew qrib id-900,000 turist f'pajjiżna. Dan ifisser kważi terz iżjed mill-istess perjodu ta' sena qabel u ftit aktar minn darbtejn u nofs inqas mis-sena ta' qabel il-pandemija. Statistika maħruġa mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO uriet li fl-ewwel 11 xahar in-nefqa tat-turisti żdiedet bi kważi 85% fuq l-istess perjodu ta' sena qabel u laħqet kważi 816 miljun euro. F'Novembru li għadda waslu f'pajjiżna 127,183 turist. Dan ifisser żieda ta' 112,247 turist fuq l-istess xahar ta' sena qabel. Imqabbel ma' Novembru ta' sentejn ilu meta ma kienx hawn pandemija, in-numru ta' turisti f'pajjiżna xahrejn ilu kien ta' 63,000 inqas. Il-biċċa kbira ta' turisti li ġew f'pajjiżna fil-11 xahar tas-sena li għaddiet ġew bl-ajru hekk kif ftit aktar minn 125,000 ġew bl-ajruplan, filwaqt li ftit aktar minn 2,000 turist ġew bil-baħar. Il-biċċa kbira tat turisti kienu jgħoddu bejn il-25 u l-44 sena. F'din il-kategorija teta kellek qrib l-54,400 turist. Il-numru tal-jieli li qattaw turisti f'pajjiżna f'Novembru kien ta' 883,040. Ferm aktar minn nofs l-jieli reġistrati f'Novembru ġew minn turisti li għadu fost oħrajn f'lukandi. L-aktar pajjiż fl-Unjoni Ewropea li minnu ġew turisti f'Novembru kien Franza, filwaqt li r-Renju Unit baqa' l-aktar pajjiż li minnu ġew turisti lejn Malta. Ottubru li għadda jibqa' meqjus bħala xahar b'saħħtu anke jekk huwa xahar fejn suppost l-andament fit-turiżmu jibda jbatti. Fil-fatt f'Ottubru li għadda n-numru ta' turisti li żaru l-pajjiżna żdied b'20,000 fuq Settembru.